Il-Kabinet tal-Ministri approva strateġija magħrufa bħala National Blockchain Strategy biex bekk pajjiżna ser ikun wieħed mill-ewwel pajjiżi fid-dinja li ser ikollu strateġija ta' dan it-tip. Dan stqarru l-Prim Ministru Joseph Muscat waqt l-indirizza konferenza nazzjonali dwar setturi ġodda l-ekonomija, ekonomija li sejra tajba iżda li trid tkun imħarsa. Joseph Muscat fisser kif din l-istrateġija se tkun miftuħa l-konsultazzjoni. Fisser kif setturi ġodda huma essenzjali u fil-waqt li semma tajjeb tas-settur tal-gaming saħaq li għandna niddiversifikaw u mhux niddependu biss fuq settur wieħed. Permezz ta' strateġija ta' dan it-tip jistgħu jkunu esplorati setturi bħal Bitcoin li hija munita diġitali li s-saħħa tagħha qed tikber f'diversi bnadi madwar id-dinja. Il-Prim Ministru qal li Malta trid tkun fuq ta' quddiem fejn tidħol innovazzjoni u stqar li jemmen li Malta għandha vantaġġ strateġiku biex issir hub internazzjonali għal negozji startup. Il-konferenza kienet organizzata mill-Kumitat Parlamentari għall Affarijiet Ekonomiċi u Finanzjarji. Silvio Xkembri, Chairman tal-Kumitat, fisser kif mument ta' suċċess huwa tajjeb li Malta taħseb fuq sma ġodda. Allura issa ċans u l-mument li aħna nħarsu wkoll lejn ekonomiji futuri, aħna tngħidulhom New Economic Growth Areas, sabiex issa nibdew nimplementawhom ħalli bekk ir-riżultat eventwalment ħankun qegħdin naraw sentejn, tlieta, 4-10 snin oħra. U allura hawnhekk qed inħarsu lejn industri bħal fintech, edutech, dek affarijiet oħra relatati ma' teknoloġija, finanzi u gaming, u allura naħseb din hija t-triq li wieħed li jista' jħares fi żmien fejn l-ekonomija ta' sejra tant tajjeb.